Aktar minn 1000 artist se jesibixxi ħidmietu fl-ewwel ta' Ottubru li ġej hekk kif se jirritorna l-ikbar avveniment kulturali f'Malta, in-Notte Bianca. Il-pubbliku se jgawdi 100 spettaklu differenti mifrux ma' partijiet differenti tal-Belt Kapitali, imma mhux biss, hekk kif din is-sena n-Notte Bianca estendiet sal-Kottonera. Għalhekk id-direttur artistiku tal-avveniment Sean Buħaġar qed iħeġġeġ lill-viżitaturi biex jużaw il-laneġ li mill-belt iwasslu sal-Kottonera, mhux biss biex jiffrankaw problema ta' rassa u parkeġġ, iżda anke għaliex se jkun hemm sorpriża mużikali tistennihom. Fil-Kottonera eżempju se nestendu hemmhekk. Affarijiet żgħar imma tajbin ħafna ġibi għandna l-klassiku, għandna r-rock, għandna l-folk. Hemm il-mużewijiet tal-Heritage Malta miftuħin dak li jkun sakemm jikkalma l-kju irid tmur mużew li forsi qatt ma ra, se jibqgħu miftuħin biex nużaw anke l-glorja l-estetika tal-Kottonera li hija bl-istess toma tal-belt, allura nippruvaw nkabru l-esperjenza biex l-udjenzi flimkien mal-artisti igawdu l-akbar avveniment kulturali tal-belt. Dan kollu fil-waqt li l-ispettakli teatrali, films qosra u arti fit-triq se jibqgħu. Buħaġar spjega wkoll kif Triq ir-Repubblika sa Santirmu se tkun monija b'arti diġitali ġdida fosthom il-fenomenu li artist jaħdem bir-realtà virtwali biex jesibixxi x-xogħol tiegħu. L-isfida ta' kull sena l-organizzaturi hija biex l-avveniment ikun frisk u innovattiv, iżda fl-istess ħin huma ħafna dawk li jaqtaw qalbhom li jżuru l-avveniment minħabba l-ammont kbir ta' nies li jitlu l-belt dakinhar. Għalhekk Buħaġar jappella biex kull viżitatur jippjana sew iż-żjara tiegħu. L-idea li jkun hemm nies u rassa ma dix hemm Notte Bianca, ġifieri għax inti tista' tant tesperjenza postijiet differenti u forsi postijiet li qatt ma rajt, li rajna anke bis-suċċess li kellna s-sena oħra fin-naħat isfel tal-belt illi jekk dak li jkun jara daqsxejn il-programm u jiffoka l-esperjenza tiegħu ikollu esperjenza sabiħ ħafna. Għalkemm il-Belt Valletta hija l-qofol tas-settur artistiku u kulturali f'Malta, il-Gvern qed jagħmel sforz biex fid-dawn tas-sena 2018 fejn il-Belt se tkun il-Kapitali Ewropea għall-Kultura, kull rokna ta' Malta għawdex tesibixxi l-potenzjal artistiku tagħha. Palma l-inħawi tal-Kottonera waqt in-Notte Bianca se jingħataw l-importanza estetika u storika li ħaqhom. U allura qed nagħmlu sforz biex l-attivitajiet kulturali tagħna jespandu, jestendu għal partijiet oħra ta' pajjiżna. Tant kemm kabbarna qasam kulturali li letteralment il-pori kollha tal-pajjiż qegħdin għandhom enerġija kulturali u artistika kbira ħafna.